Kiena daw kif kienu din il-kussjoni tal-immigranti illegali. Inti ma dirt imkien fuqha, naf li kont qed taħdem fl-uffiċċju tiegħek inti fuq din l-issue, taf inti Joseph Muscat irid jibgħathom lura. Għax Joseph Muscat qed jgħid li issa dejquna dawn qed jiġu semmek kienu naqbel miegħu mensa. Anke ħafna Maltin kważi kollha. Min-naħa l-oħra, Joseph Simon Busuttil, naħa l-oħra, qiegħed jgħid li mhijiex ħaġa sewwa li nibgħatuhom lura. L-istess l-istess irridu nibqgħu l-istess bħalma konna. Fuq dan għalkemm li jiena nazzjonalist. Forsi inxaqleb lejn Joseph. Da m'hemmx politika, m'hemmx sensura. Ejwa, Aħna u Malta ma naffordjawx iktar immigranti. Aħna biżejjed bħalissa marġin. Jien li kikun il-kompromistru jiena kont naqbad. Inti jom l-ilma, inti mill-fuel, u sejrin. Ma nistawx nżommu iktar immigranti. Għanna biżejjed. Għanna biżejjed affarijiet, problemi tagħna. Ma nistawx naffordjaw nżommu daw l-immigranti. Għax daw, sena waħda nkompli kien nitkellem. Daw tittit magħhom, titqisqihom, tihom mediku, jekk xekam bżonn istar, tittibathom. Eżattament. Issa daw ġew minn taħt il-kwinti għax la passaport, xejn ma jkollhom, huma ġejjin minn Niġerja u minn Libja, jew mis-Somalja. Aħna ma nistgħux naffordjaw iktar immigranti. Għala. Toqsi da xaħdulok xogħolok, le. Titrabbihom. Kun hemm min jieħu xogħolok, imma ma nistgħux nisimgħuhom, nisquhom, intuhom mediku, dak problema kbar. Permetti li waħda, mela ġifieri inti f'kelma waħda qiegħed taqbel ma' Joseph Muscat. Iwa, ovvjament, bil-fost taqbel miegħu sena common sense. Ta' common sense. Issa kikun. Ġifieri inti l-immigranti kollha marru l-isptar. Ġifieri inti bħala wieħed. Jiena Malti kelli bżonn ksuf saqajja. Ġifieri anke inti. L-immigranti li ġew emerġenza. Anke inti li inti nazzjonalist. Minn dawk il-kbar, inti wkoll hemmhekk qiegħed toħodha kontra Simon Busuttil bħali. Ifhimni dak common sense. Eżatt. Inti, all right, ġew huma waslu għandhom bżonn l-emerġenza, daħlu fl-istar, jien mort, forsi ksibt jew saqajja. Tistenna warahom. Tistenna. Għax huma l-ewwel, għax huma ġew minn fuq il-baħar, ġew salvati mill-forzi armati. U anka dawn jekk kellhom bżonn sptar bħal m'għandek bżonn inti. Imorru jistennew fil-kju, issib xi nofs tużana fl-emerġenza. Minnhom dawn, Setaw kienu Russi, ġifieri bjondin, Setaw kienu Xorta, jiena għalija u huma barranin, l-ewwel aħna l-Maltin, u mbagħad huma, imma peress li aħna għandna liġi illi torbot għax persona bl-Ewropa, hemm liġi fl-Ewropa, illi ma tistax titlaq immigrant il-baħar jereq. Imma jkissib Malti ikun sofri u jitbati u kombinazzjoni daħlu l-immigranti għall-emerġenza l-huma. Eżatt, u bat jiena, ċeċa, le, ma naqbel xejn. Jiena għalija daw l-immigranti jituhom l-ilma, jituhom il-fuel u sejrin. Orrejt, mela qabel nagħlqu dan il-kollegament, William, irridu nagħtu daqsxejn advisement lil Simon Busuttil għalkemm aħna nazzjonalisti fis-sens illi aħna f'din id-darba ma naqblux miegħu. Irrid jirranġa xi ħaġa għax inkella jkompli jitlef il-popol. Imma rrid nispiċċa b'dil kelma, Irrid nispiċċa b'dil kelma, importanti ħafna ngħidha. U kull poplu Malti ħajaqbel miegħi, 100%. Aħna m'għandniex fejn noqogħdu. Postijiet limitati. Issa, jekk jiġu l-immigranti u
itum iċ-ċittadinanza li joqogħdu għaw, ħajjedu post ta' xi ħadd ieħor. Eżatt. Issa jiena. Jiena dax nagħmel Issa jiena kieku. jekk jgħid imbagħti bit-taraġġ li għandi u nixtieq il-post, diffiċli biex tidher. Jiena tiku dafx U nagħmel. ma tiġi immigrant u joħodlok post. Eżatt, ma. Le, ma naqbilx magħha. Mela, Jien għalija. jiena hekk ħanala billi ngħid x'naħsebha jien kieku kont flok il-Prim Ministru ta' Malta u minnu Jien kont. jittini ċast permettili nħallihom jiġu ndewwihom nagħmilhom ċittadinanza Maltija, Le. passaport Malti, ngħidilhom minn hawn għall-airport u għażlu fejn tridu fl-Unjoni Ewropea. Ngħidu morru. Issa fl-Ewropa. ċittadinanza Ewropea. Swedi min? Min? ċittadinanza Maltija jaċċettawhom bil-forsi kollhom. Għax aħna parti mill-Ewropa, nagħmel Le, l